Marija hija l-ewwel persuna li qalet iva vera lill-Alla. U b'hekk Alla seta' tassew jidħol fil-ħajja tagħna l-bnedmin. Jekk Marija hija ommna u aħna wliedha, aħna għandna minn dak li hu tagħha. U għaldaqstant għal kull kelma li aħna ngħidu iva, aħna ninbidlu dik il-kelma. Nistgħu ngħidu li din il-paġina hija l-iktar paġina famuża u magħrufa fil-Ġdid Testament. Din il-paġina ta' tħabbira tal-Anġelu lil Marija. Nużawha kontinwament fit-talba tal-Rożarju u għal 3 darbiet iddoqq il-qampina biex jingħad l-Anġelus. Biex infakru l-inkarnazzjoni ta' Ġesu bl-iva li qalet Marija. L-iva ta' Marija infakruha fil-għodu, f'nofsinhar u fil-għaxija biex niftakru fl-importanza li ngħidu iva għar-rida ta' Alla f'ħajjitna. Sfortunatament, propju għax hija paġna familjari, faċli li neħduha bid-drawwa kull darba li naqrawha. Irridu nemmnu li Alla minn qabel ma ħalaq id-dinja kellu f'moħħu din il-mara għaliex permezz tagħha kellu jseħħ il-pjan sħiħ tagħha. Alla li ħalaq id-dinja u ħalaq il-bniedem fis-6 jum kellu jwassal lill-bniedem għas-7 jum u dan permezz tal-iva ta' Marija. Permezz ta' din-liva Alla sar bniedem biex il-bniedem isir Alla. Nimmaġinaw ukoll il-farħ ta' Alla li mill-bidu tal-ħolqien kienet ifittex lil xi ħadd li jħobbu huwa li hu l-imħabba. Fl-aħħar din il-mara tgħidlu iva vera u sinċira u fl-aħħar Alla seta' jwettaq il-ħolma tiegħu għall-bniedem. Marija hija l-ewwel waħda u l-mudell tal-iva lejn Alla. Issa aħna rridu nsegwu fuq l-eżempju tagħha biex dak li seħħ f'Marija b'mod sħiħ iseħħ fina wkoll. Dan il-pass huwa mqiegħed fil-bidu tal-Evanġelju anke bi skop ieħor biex jgħallimna kif għandna naqraw l-Evanġelju kollu u bħala ngħidu iva biex nagħtu ġisem għal din il-kelma permezz ta' ġisimna b'ħajjitna fl-istorja li qegħdin ngħixu fiha. Biex inwettqu dan tajjeb, hemm bżonn li nifhmu dan il-punt. Marija hija Omm Ġesu mhux biss għax wellitu. Marija qabel ma kienet Omm f'ġufa, kienet Omm permezz ta' widnejha u qalba. Semgħet il-kelma u welditha f'qalba. Għaldaqstant kull min jisma' u jagħmel il-kelma huwa ommu u ħutu u oħtu. Ommu għax iwellet il-verb fil-ħajja konkreta billi ikunu stess idejh u saqajh u oħtu u ħutu għax li wettqu l-kelma li tistedilna dejjem biex inħobbu tagħmilna qoli tagħna u għalhekk awtomatikament insiru ħutu. Għaldaqstant kull darba li naqraw xi paġna tal-Evanġelju iseħħ fina dak li seħħ f'din il-paġna ta' tħabbira tal-Anġel. Il-festa tajba lil kulħadd.